Burja mill-aktar pozittiva, Birkir Kara kisbu s-sitrebħa konsekuttiva fil-kampjonat Biovi Premier meta jelbu l-Senglia Athletic biskor ta' 5-6. Kienu Senglia li ħolqu l-ewwel periklu ma' fl-ewwel azzjoni d-denja tagħhom. Birkir Kara fetħu l-iskor fl-34 minuta inkross mix-xelluk ta' Ryan Scicluna fil-kaxxa b'Sirdan Dimitrov ikun fil-post it-tajjeb biex b'mossa akrobatika għeleb lill-Farrugia. Birkir Kara irdoppjaw l-iskor fit-43 minuta meta nataw penalti għal faul ta' Steve Bonnici fuq Ryan Scicluna u mill-15 metru Jake Grech skurja b'xut fir-rokna xellugija. L-Stripes ħarġu tajjeb fit-tieni taqsima wara li xut ta' Jake Grech għadda barra. Fit-48 minuta għamluhom tlieta meta Grech għadda lej Dimitrov li wiċċ imbuċċ ma' Farrugia skurja b'xut fil-baxx. L-iskor sar 4-6 fl-64 minuta meta minkross ta' Edward Herrera il-difensur Sergio Ujaj spiċċa għeleb il-goalkeeper tiegħu stess fit-tentattiv li bjed il-periklu. Birkir Kara saħan sitra skurjaw il-5 gowl kwarta mit-tmiem meta s-sostitut Terence Agius għadda passaġġ intelligenti minn qalb id-difiża avversarja lej Dimitrov li waħdu avanza u ma kellux problema jegħleb lill-Farrugia l-skor finali ta' 5-6.